L-Aġenzija għall-Vittmi tal-Kriminalità issa ser toħroġ miċ-ċentru tagħha fil-Belt biex tibda l-ħidma tagħha fil-komunitajiet. Dan permezz ta' żewġ ċentri ġodda fin-naħa ta' isfel u n-naħa ta' fuq ta' Malta u ieħor f'Għawdex. Dan ħabbru l-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Byron Camilleri waqt konferenza stampa li fiha ġie ffirmat ftehim bejn l-Aġenzija u l-Kunsill Lokali ta' Santa Luċija. Dan sabiex l-Aġenzija tibda taħdem permezz ta' ċentru f'din il-lokalità. Il-Ministru Camilleri stqar kif dan il-Gvern qed jara li l-ebda vittma ma titħalla weħidha f'dak li possibilment jista' jkun l-iktar żmien diffiċli f'ħajjitha minħabba l-kriminalità. Rajna wkoll li mhux biss ikun offrut minn ċentru ċentralizzat ġewwa Belt Valletta, iżda wkoll nimxu fil-lokalitajiet sabiex nagħmlu outreach, sabiex idealment kull vittma ta' kriminalità li jkun hawn ġewwa pajjiżna tkun taf dan is-servizz u tfittex is-servizz sew hekk professjonali, sew hekk emozjonali, sew hekk dak marbut mal-korp tal-pulizija sabiex tkun tista' tiġi mejjuna fl-iktar żmien li tkun anke vulnerabbli f'ħajjitha. Il-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija Brian Farrugia stqar kif sa minn meta ġiet imwaqqfa l-Aġenzija f'April diġà ġew mejjuna ma' 300 vittma tal-kriminalità. Minn hemmhekk nkunu nistgħu noffru s-sessjonijiet fuq support emozjonali kif ukoll informazzjoni u anke nqajmu aktar għarfien dwar x'għandu jagħmel persuna jekk jiltaqa' ma' persuna oħra li jisfa' vittma tal-kriminalità.